L-Union tal-Għalliema l-MUT din is-sena qed tiċċelebra ċ-ċentinarju mit-twaqqif tagħha. Imwaqfa fl-1919 l-MUT hija l-eqdem trade union f'Malta. Fl-okkażjoni taċ-ċentinarju l-MUT tellet wirja fotografika fil-kwartieri ġodda tagħha fil-Ħamrun li jfakru l-vjaġġ ta' din it-trade union. Mill-bidu tagħha fl-1919 fix-xhur ta' wara l-irvellijiet tas-6 Ġunju sal-ġurnata tal-lum jinsabu f'ritratti. Fost l-aktar żmien diffiċli għall-Union u l-Għalliema li kienet tirrappreżenta kien fil-bidu ta' snin 80 b'mod partikolari l-1984. F'dik is-sena l-MUT kienet ordnat strajk tal-Għalliema fl-iskejjel tal-Gvern, bil-Gvern Laburista iwieġeb blockout. Kien fl-24 ta' Settembru ta' 35 sen ilu li xi persuni kienu daħlu fl-uffiċċji tal-MUT fil-Belt Valletta u kienu kisru kull ma sabu qudiemhom. Fl-istess sena wkoll kienu ngħalqu l-iskejjel tal-Knisja. F'kumment ma' Net News, il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li jekk kif l-MUT għandha qrib l-10,000 membru msieħeb magħha, il-Union se tkompli tħares il-qudiem b'risk l-edukaturi u l-istudenti. Il-ħidma sionistika bdiet mill-MUT b'mod uffiċjali u qed tkompli sa ġurnata llum il-ġurnata qegħdin inħarsu anke lejn targets ġodda bħal huwa n-numru ta' membership li issa jilħaq l-10,000 membru. Ovvjament l-impentana huwa li nkomplu nagħtu servizz ta' edukazzjoni f'pajjiżna kemm lill-membri u kemm lill-studenti li finalment jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħna wkoll. Fellu il-mit-sena l-MUT iċċaqilqet f'uffiċċju ġdid fi Triq il-Kbira San Giuseppe il-Ħamrun, uffiċċju li hu iktar spazzjuż għall-amministrazzjoni u iktar aċċessibbli għall-membri.